Xaħat saqsina imma l-gvern x'għandu x'jaqsam. Qed nassumi li forsi ra l-klip fejn aħna urejna anka li protestajna biex kulħadd tisaqsi għax tistgħu issaqsu f'dawn il-klips inkom tistgħu issaqsu li tridu. Dal-persuna li tisaqsi ma il-gvern issa x'għandu x'jaqsam għalfejn tikkritikaw il-gvern. Ovvjament il-gvern huwa wieħed ikun min ikun ta' kwalinkwa partit, il-gvern huwa l-iktar gvern li jista' jagħmel differenza fl-ambjent naturali ta' pajjiżna. Għaliex jista' jieħu deċiżjonijiet mhux biss dawk legali li jgħaddi l-liġijiet, imma anka fl-operati fi kemm jinfurzhom għax liġijiet għandna f'tal-pajjiż imma kemm qed ninfurzawhom. U aħna nitfgħu ir-responsabilità fuq il-gvern għax hija ir-responsabilità tiegħu. U allura iva l-gvern huwa stakeholder importantissimu fil-qasam tal-protezzjoni tal-asafor u tal-ambjent naturali, jieħu deċiżjonijiet li jaffettwaw l-ambjent naturali ta' pajjiżna u allura bil-fors jrid ikun involut fid-diskussjonijiet, jrid ikun involut fil-pressjoni li jagħmlu l-NGOs fuq għaliex kif qed ngħidu huwa stakeholder importanti. Naturalment stakeholders oħra huma aħna n-nies. Aħna wkoll nistgħu nagħmlu differenza, inkluż anke meta nitkellmu mal-politiku. U nurruh li aħna nħobbu l-ambjent naturali u rridu naraw gvernijiet illi jkollhom dil-kuxjenza favur ambjent san, ambjent nadifu, ambjent naturali illi jkun protett.